Il-kor flimkien mal-kant tal-Milied huma sinonimi ma' dan ix-xahar ta' festi għal bosta nies, mod speċjali għal kantanti ċkejknin li ta' kull sena jieħdu sehem f'kunċerti tal-Milied fost l-oħrajn. L-iskola tal-kant Centre Stage Malta hija waħda mill-gruppi ta' kantanti li jorganizzaw spettakli tal-Milied kull sena, iżda minħabba l-pandemija kellhom iħassru il-pjanijiet tagħhom. One News tkellem mad-direttur ta' din l-iskola Tizzjana Kalleja li flimkien mal-istudenti tagħha sabu mod kif iddaħlu n-nies fl-ispirtu tal-Milied waqt li jkunu siguri mill-COVID-19. Tizzjana spjegat kif tħossha fortunata li wara s-sena ta' sfidi xorta waħda għandha mod kif tesprimi ruħha bħala artista. Hija opportunità, hija plattaforma li aħna nistgħu nesprimu ruħna, nisbugaw sena sħiħa, enerġija, kant, performance, ċajt ma l-udjenza tagħna. Jien naf hawnhekk konna ħafna storbi u eżempju qatt ma kelli udjenza li biex iċċabċab il-horn għal-mod tal-kelma. Ġifieri anke għalina kienet qisha tista' tgħid plattaforma ġdida li wieħed qisu fetaħ iktar l-opportunitajiet li l-artist jista' joffri. Tizzjana wkoll ħeġġet lill familji kollha sabiex jattendu dan l-ispettaklu tal-Milied f'Taqal Drive Through Christmas fejn jistgħu jgħinu lill-artisti kollha li tħassrulhom il-pjanijiet għal din is-sena hawn jistgħu jesperjenzaw villaġġ tal-Milied uniku mis-sigurtà tal-karozza tagħhom filwaqt li jkunu qegħdin jgħinu lill-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund u lid-Dar tal-Providenza fost l-oħrajn. One News tkellem ukoll ma' xi studenti żgħar tal-kant li qegħdin jieħdu sehem f'dan l-avveniment. Mela, s-soltu konna morru hotel, konna nkanta qoddum hotel, imma peress li l-lum ma nistawx mħabba l-Covid, ġejna hawnhekk illum. Konna nkunu kollha f'daqqa u mhux ġejjem ninfirdu kollox. Issa mħabba l-Covid ma nistgħux nkunu kollha f'daqqa. B'entużjażmu dawn il-kantanti jridu jaqsmu wkoll it-talent tagħhom magħna u xtaqu li jħajru lis-segwaċi sabiex jattendu għal dan l-avveniment. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air.